Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Ftit jiem qabel il-budget u l-konsultazzjonijiet ta' domaddejjin. Xif isu dal-konsultazzjonijiet ma' gruppi ta' minnaħaddem jew tal-unions, gruppi oħrajn li mhumiex bil-fors fl-ambitu tal-MCSD. Jistaqgħu jirrappreżentaw għaqdiet mhux governativi oħrajn. Kulħadd irid jgħid tiegħu. U din huwa s-sabiħ tiegħu li konsultazzjoni dak li tfisser li inti dak li tħoss it-taddieħ u l-gvern li jixtieq jagħmel jixtieq li ma jagħtix xokkijiet. Naħseb jiena din il-konsultazzjonijiet huwa li ħadd ma jkun irid sorpriżi, fis-sens sorpriżi li jaffettwaw l-andament tiegħu jew li jaħdem. Ma jfissirx affarijiet sbieħ se jirrifjutahom. Hekk pereżempju f'idejja għandi dokument sħiħ ta' konsultazzjoni li huwa l-pre-budget document. Preżentajnieh il-partner soċjali, preżentajnieh lill-pubbliku f'Malta u l-pubbliku f'Għawdex, ħadna l-mistoqsijiet, smajna kull ambitu. Però x'ma jfissirx jew inkella fejn il-konsultazzjoni hija diffiċli li tagħmilha. Fejn tidħol it-taxxi iva, wieħed irid forsi jieħu idea ta' ċertu affarijiet, imma ma naħsibx li sa tikkonsulta ma' min ipejjeb u tajlu isma taqbel illi namlu taxxa ġri taxxa x kbar fuq minn ipejjeb se jgħidlek le. Jiġifieri hemm limitu fejn jislu t-taxxi illi nafu illi hija negattiva u stalik wara li tikkonsulta iktar b'mod prudenti tara li ma jweġġawx illi ma jindaħlux wisq fejn ikunu qegħdin imissu dawn it-taxxi. Però mhux fuq it-taxxi biss, fuq l-ispejjeż trid tara fejn huma l-bżonnijiet, min huma l-beneficjarji. Iktar ma tikkonsulta, iktar iż-żewġ naħat jibdew jaraw il-punt di vista ta' xulxin. U naħseb din huwa l-qafas tal-konsultazzjoni. Gvern jikkonsulta, gvern ma jikkonsultax jitfarrak għaliex ma jkunx qed jisma' u ma jkunx qiegħed jara. U allura bħal karozza tidħol ġo ħajt. Imma gvern li ħin kollu jipprattika is-smieħ reali tiegħu illi jikkonsulta lest li jiltaqa' ma' kull grupp li jrid jiltaqa' mal-gvern bil-bibien miftuħa, hemmhekk għandek il-veru konsultazzjoni. Xi ħaġa kwalità oħra qawwija daqs il-konsultazzjoni hija l-kontabilità. Dak li itwiet, itwetqu, però titturi li itwetqu. U għalhekk dil-ġimgħa wkoll nidejna rapport li qed jagħmel lis-sitt rapport sena wara sena li l-gvern jagħmel u li jagħlaq il-budget. Fis-sens il-Ministru tal-Finanzi li jkun preżenti għal din l-event fejn il-Principal Permanent Secretary preżenta r-rapport tas-sena kollha, ikollok il fuq minn 200 miżura li jien inkun ħabbart fil-budget għal din is-sena u qabel ma tispiċċa s-sena, najdu isma, wettaqna 74% ta' dawn il-miżuri. Implementajnihom, id-deliverjajnihom. U l-poplu jkun jaf. Mhux wieħed li jitkellem fi sħab, sejjer lem, sejjer law, forsi saret, forsi ma saret. Le, illi il-gvern qed jagħti rendi kont ta' kull miżura li ġiet imwieda u mħabbra fil-budget għal din is-sena u qiegħed jagħti rendi kont kemm twettqu. U l-oħrajn li ma twettqux għaliex għaddejja bħal ma ngħidu bl-Ingliż work in progress. Proġetti ma jibdewx f'Jannar u jalqu f'Diċembru, hemm proġetti li jieħdu 18-il xahar u allura jkomplu biex nikkonfermaw dan din il-ġimgħa wkoll tħabbru li kien hemm 54 miżura minn budgets oħrajn li twettqu din is-sena wkoll u ħabbarnihom ukoll.
dan huwa stil ġdid li l-gvern daħal għalih u jien perswas li l-gvernijiet fil-futur se jżommu dawn l-standards. Standards fejn inti dak li twiegħed mhux firaħ, imma taf il-poplu jaf li sa jwettqu, tajt fejn twettaq kemm twettaq u x'baqa' biex jitwettaq. Din hija trasparenza u wkoll kontabilità li flimkien jagħmlu governanza tajba fl-isfera ekonomika u finanzjarja. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector.